Fi frar pajjiżna kompla jirreġistra fost l-inqas rata ta' qatt fl-istorja tiegħu. Dan hekk kif minn ċifri pubblikati mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika, pajjiżna irreġistra rata ta' qatt ta' 3%. B'hekk mix-xahar ta' qabel il-qatt f'pajjiżna baqa' ma żdiedx minkejja l-isfidi dinjin li għaddejja minnhom id-dinja. Meta din ir-rata titqabbel mal-istess żmien is-sena li għaddiet, wieħed jista' jinnota tnaqqis ta' 0.1%. B'hekk fi frar ta' din is-sena, in-numru ta' persuni qiegħda f'pajjiżna kienu ta' 8,977. Fl-informazzjoni li provda l-NSO, ġie notat kif ir-rata ta' qatt fost l-irġiel kienet ta' 3.1% filwaqt li r-rata ta' qatt fost in-nisa hija ta' 2.9%. Ir-rata ta' persuni qiegħda fost dawk ta' bejn 15 u 24 sena kienet ta' 9.7% filwaqt li għal dawk li għandhom bejn 25 u 74 sena kienet biss ta' 2.3%. Fil-fatt din it-tieni faxxa ta' età hija l-kontributur ewlieni għar-rata ta' qatt baxxa li għandu pajjiżna.